Sodisfazzjon mill-Speaker Anġlu Farrugia għal ħidma parlamentari mwettqa f'aktar minn 3 snin mill-bidu ta' din il-leġislatura. Sissa l-Parlament iltaqa' l fuq minn 370 darba u għadda aktar minn 130 liġi. Mill-bidu ta' din is-sena biss ġew approvati aktar minn 40 liġi. Bejniethom il-15 il-Kumitat Parlamentari iltaqgħu 436 darba, aktar mis-seduti parlamentari infushom. Ġew ippreżentati l fuq minn 30,000 domanda parlamentari li minnhom twieġbu 28,800. Hija prestazzjoni b'saħħitha ħafna u ifisser ukoll li l-membri parlamentari minn kull naħa tal-Kamra, allura l-kontribuzzjoni tagħhom hija tajba u kienet ukoll preparata. Il-btajjel tas-sajf din is-sena huma fost l-aqsar fl-istorja parlamentari. Aġġorna fl-4 ta' Awwissu u jerġa' jiltaqa' nhar it-Tnejn. Dr. Farrugia li s-sena d-dieħla jalaq 30 sena ta' ħidma parlamentari bejn bħala deputat u bħala President tal-Kamra stqar li qatt ma jiftakar waqfa daqstant qasira, iżda qal li x-xogħol fuq l-aġenda parlamentari jimmerita li l-ħidma tissokta f'qasir żmien. Huwa l-Gvern li jiddeċiedi li jagħmel il-programm tiegħu. Ma mxejn ħażin illi ħan iltaqgħu iktar kmieni, la darba hemm ix-xogħol li tisir għandu jiġi indirizzat. Il-lista tal-abbozzi li hemm hija twila biżżejjed biex tiflaħ ukoll li jkun hemm dawn is-seduti. Għali dal-waqt għandhom jiżdiedu żewġ kumitati parlamentari, wieħed fuq l-edukazzjoni u l-ieħor fuq l-intelligenza artifiċjali. Mistoqsi dwar miżura li introduċa 9 snin ilu li timulta 50 euro lil deputati għal kull ġurnata li jkunu assenti mingħajr ġustifikazzjoni, Dr. Farrugia qal li din irreġistrat progress fl-attendenza. Nista' ngħidlek li diġà ġabru madwar 11,000 euro li jmorru fil-fondazzjoni u dak hemm raġunijiet b'saħħithom filantropiċi fejn aħna ngħinu mbagħad il-min għandu bżonn. Domanda li tqum minn żmien għal żmien hija jekk il-parlamentari għandhom x'ikunu full-time li speaker jaqbel ma' mudell bħal tal-Portugal. Il-mekkaniżmu parlamentari għandu jkun ta' wieħed ikun hybrid, ikun ġifieri jiddeċiedi l-membru ikunx full-time jew part-time. Jekk tagħmilha mandatorja bil-fors full-time, inti qed tagħlaq il-bibien għal nies kapaċissimi biex jagħtu servizz parlamentari imma minħabba raġunijiet ta' professjoni ma jersax. Qal iżda li din hija deċiżjoni li jridu jieħdu l-Gvern u l-Oppożizzjoni li ilhom jiddiskutuha iżda ma għalqux dwarha. Wara 5 xhur magħluqa fl-aħħar jiem reġa' nfetaħ b'mod temporanju l-aċċess għaż-żewġ pontijiet li jaqdu l-binjiet tal-Parlament. Dan wara interventi li saru mill-periti mqabbda mill-kumpanija Malita. Il-qudiem ser isiru xogħlijiet meħtieġa bħala parti minn pjan usa ta' manutenzjoni għall binja kollha tal-Parlament.